Il-Gazzetta Il-Mument permezz tal-ġurnalist Joe Micallef żvelat kif il-Ministru għall-Ambjent José Herrera mhux komdu quddiem dak li qed jiġri iżda finalment fil-kabinet tal-Ministri il-leħen debboli tiegħu ħadd mhu jagħti kasu. Joe Micallef żvela kif José Herrera aktar milli inkwetat għal luħu tqaċċit tas-siġar mingħajr ebda pjanar u mħasseb li dan jista' eventwalment jirrifletti fuqu bħala l-Ministru responsabbli mill-qerda ta' tant eluf ta' siġar f'pajjiżna. Iżda hu mill-iktar evidenti li l-Ministru José Herrera quddiem il-Ministru Jimborġ Owen Bonnici u l-awtorità tal-ippjanar m'għandu l-ebda vuċi u l-ebda saħħa biex b'xi mod jieqaf għal dan l-isfreġġju nazzjonali. Sorsi viċin José Herrera li tkellmu mal-Mument żvelaw kif is-sitwazzjoni tal-luħu tqaċċit tas-siġar ħarbet minn taħt kull kontroll. Skont dawn is-sorsi Jimborġ jimpurtah biss f'xogħlijiet ta' toroq biex hekk jidher kemm qiegħed jaħdem dan fil-waqt li esperti għandhom ix-xettiċiżmu dwar il-kwalità ta' ċerti xogħlijiet li qed isiru. Il-prijorità għall-Ministru Jimborġ x-xogħlijiet tat-toroq u dan biex għadha pitada meta terġa' tikkarka bil-goff it-tellieqa interna għal-leadership u jkun jista' jiftaħar bil-portafol tiegħu. Sadattant hemm il-Ministru Owen Bonnici qiegħed iżomm lura għaliex finalment hu responsabbli mill-kunsilli lokali. Joe Micallef fl-istorja li deret fil-Mument kompla jgħid li José Herrera huwa l-kollox dajjef fil-konfront tal-awtorità tal-ippjanar li hi rubber stamp ta' Kastilja. Min-naħa l-oħra jidher li hi inkompetenti għall-aħħar u bla saħħa ta' xejn l-awtorità tal-ambjent li skont ambjentalisti li tkellmet magħhom il-Mument jgħidu li fil-mumenti tal-prova ma ssibix. Il-Gvern ta' Muscat wera biċ-ċar li jiġi jaqgħu jqum il-ħarsien tal-ambjent kompla jgħid il-ġurnalist Joe Micallef. Il-Mument għalqet billi semmiet kif elezzjoni ġenerali oħra qatt tasal u l-ambjentalisti qatt jagħmlu kampanja sfrenata kontra José Herrera.